Fl-laqgħa tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li saret il-ħamis fil-għaxija, Charles Bonello kien elett Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. L-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista leġġa lil Bonello u fil-votazzjoni li saret huwa kiseb 84% tal-voti. Jiena nwiet li dik il-fiduċja li tawni ftit tal-ħin ilu ħansarrafa f'ħafna ħidma bris il-Partit Nazzjonalista u eventwalment bris pajjiżna. Il-ħidma tiegħu net hija illi nkompli nibni fuq dak illi sar fis-snin li għaddew. U hawnhekk irid nieħu l-okkażjoni biex nirringrazzja l-Segretarju Ġenerali li spiċċa il-Michael Piccinino tal-ħidma kollha li wettaq tul iż-żmien illi għamel jokkupa din il-kariga. Issa minn hawn il-qudiem irid nħares il-qudiem sabiex inkomplu nibnu fuq it-tajjeb illi sibna. U ovvjament bħal dejjem inkomplu nirranġaw dak li jista' jitranġa. Charles Bonello preżentament jokkupa l-kariga ta' President tal-Kulleġġ Kunsillieri Lokali tal-Partit Nazzjonalista u Kunsillier Lokali fisem il-Partit Nazzjonalista fil-Fgura. Serva fir-ruoli politiċi differenti fi żmien amministrazzjonijiet nazzjonalisti fosthom bħala Segretarju Privat tal-ex Prim Ministru u ex Kap tal-Partit Nazzjonalista Laurent Gonzi. Ikkontesta wkoll l-elezzjoni ġenerali tal-2017 fisem il-Partit Nazzjonalista. U għati u post Michael Piccinino li serva f'din il-kariga minn Lulju tal-2021 u f'Awwissu tas-sena l-oħra ħabbar l-intenzjoni tiegħu li jħalli din il-kariga biex jikkontesta l-elezzjoni ġenerali. F'Diċembru li għadda fil-fatt kien approvat bħala kandidat tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Ċertament, taħlita ta' emozzjonijiet kif ovvjament illum spiċċajt mill-irwol ta' Segretarju Ġenerali kienu kważi 4 snin ta' sagrifiċċju impenn kbir, però 4 snin illi ġabu sodisfazzjon kbir. Ġifieri riżultati naħseb illi jagħtu wkoll fiduċja u tama lil poplu Malti u Awċi lil dawk li jixtiequ li jkun hemm il-bidla u allura wkoll nixtieq nirringrazzja għal dawk kollha illi ħadmu miegħi biex irnexxielna wkoll naslu saw, ħaddiema volontiera, uffiċjali, attivisti, però wkoll nawgura l-Charles Bonello li għadu kif ġie elett li m'għandux dubju li ħajkompli jibni u ħallura li l-partit ħajjieħdu f'orizzonti ġodda li waslu wkoll biex tiġi l-elezzjoni li jmiss u jkollna gvern ġdid nazzjonalista li jkun jista' jġib il-bidla f'pajjiżna. Il-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ferraħ lil Charles Bonello l-ħatra tiegħu waqt li ratħaj lil Michael Piccinino tal-ħidma li wettaq matul l-aħħar 4 snin. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech ukoll awgura lil Charles Bonello għall-ħidma li se jkun qed iwettaq u esprima l-fehma tiegħu li se jkompli jaħdem fejn ħalla Michael Piccinino biex blajnuna tal-uffiċjali kollha tal-Partit Nazzjonalista, il-Partit Nazzjonalista jibqa' jiġġedded u jissaħħa biex joffri l-bidla li għandu bżonn pajjiżna. Charles bla dubju se jġib u jkompli jġib tiġdid fil-partit fil-ħidma kif qal anka hu se jkompli jibni fuq it-tajjeb illi għamel Michael qablu u l-għan tiegħu huwa li ħalli l-partit aħjar milli sabu hekk kif qalu stess Michael ħalla l-partit aħjar milli sabu. Dak hu l-għan tagħna lkoll li naħdmu permezz ta' dan il-partit għal ġid ta' pajjiżna u tal-poplu tagħna. U l-awgurji tiegħi huwa li issa nkomplu lkoll flimkien naħdmu biex mhux biss dal-partit ikompli jikber jissaħħaħ imma biex ikun aktar organizzat, ikun aktar ukoll b'saħħtu u ma jkun aktar ukoll effettiv fuq livell nazzjonali sabiex ikun l-alternattiva u l-gvern ġdid ta' dan il-pajjiż. Kristin Mamo, Annet News.